it-tieni ħadd tal-għid, il-ħadd tal-ħnina divina. Nisimgħu dejjem il-Vanġelu skont San Ġwan fejn Ġesu jidher għal darba darbtejn lill-apostli tiegħu msakra fiċ-ċenaklu, jurihom idejh u ġenbu, jagħtihom il-qawwa tal-Ispiritu Santu biex jaħfru id-dnubiet u jseddaq il-fidi ta' Tumas. Insellmilkom u nistedinkom għal 231 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Vanġelu sabiħ immens illi ifakkarna fil-ġmiel tal-laqgħa ta' Kristu Xost illi jkisser mhux biss il-biża' tal-apostli tiegħu imsakrin fiċ-ċenaklu imma wkoll iseddaq il-fidi tagħhom. Tant li jimlihom ferħ kbir u d-dixxipli ferħu, jgħid San Ġwan, meta raw lill-mulej. U Ġesu jidher bil-marki tal-passjoni, is-sinjali eterni ta' mħabbtu għalina kif kien isejħilhom il-mibki Papa Franġisku. Ġesu jseddaq ukoll il-fidi ta' Tumas illi ma kienx preżenti l-ewwel darba, imma fit-tieni darba skont ix-xewqa tiegħu idaħħal subajh fil-pjagi ta' Ġesu u qiegħed ideħ fil-kustat miftuħ. Mulej tiegħi u Alla tiegħi jistqar Tumas. B'Ġesu illi jagħmlilna kuraġġ meta jgħidilna ħenja dawk li ma rawx u jemnu. U fosthom hemm aħna ukoll. Hemm dettall sabiħ immens dan il-Vanġelu. Ġesu jidher għal darba darbtej nhar ta' Ħadd. Nhar l-ewwel Ħadd ilgħid fil-għaxija u San Ġwan jgħidilna 8 tiem wara. Ġesu reġa' kien f'nofshom u sellmilhom il-paċi magħkom. Qisu bħal donnu l-Evanġelista jfakkarna fl-importanza tal-Ħadd, il-jum tal-qawmien u dan jagħti raġuni għaliex aħna l-insara ninġabru flimkien bil-farħ kull nhar ta' Ħadd biex nagħmlu esperjenza ta' Kristu Xost, ta' Kristu li jkellimna fil-kelma tiegħu, ta' Kristu illi jaqsam il-ħobs magħna u fuq kollox ta' Kristu illi jseddaq il-fidi tagħna bħala komunità nisranija, bħala Knisja u jseddaq il-fidi individwali tagħna. Xi grazzja kbira jekk nożżu dejjem il-jum tal-Ħadd, il-jum tal-qawmien, il-jum tal-laqgħa tagħna flimkien mal-Xost. Jalla dejjem kull nhar ta' Ħadd nistqarru ma' Tumas mulej tiegħi u Alla tiegħi. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.